Dan Dr. Vincent Falzon, avukat li għandu 89 sena u sal-ġurnata tal-lum għadu jaħdem. F'karriera twila aktar minn 60 sena, Dr. Falzon ra l-qorti tinbidel. Inbidel dask. Bħalma kien jgħid għanadu, ra Malta tinbidel. Jirrajt tal-qorti tinbidel. L-avukat Falzon isemmi kif qabel kellhom jagħmlu kollox bil-kitba, waqt li llum tajn ħafna t-teknoloġija. ċerti aspetti tekniċi progredit dak li electronics li s-sentenzi wieħed jista' ikollu aċċess għalihom iżjed faċilment bl-email, mobile, su dal-affarijiet kolli aħna ma kenniex. Il-difatti llum għandhom il-vantaġġ anke għal-lectures fl-università. Illum jittejpjawhom jieħdhom fuq il-mobile x'nafija. Aħna kollox kien longhand. Konna naqbdu l-pinna u nippruvaw. Dr. Falzon sostni li f'aspetti oħra tas-sistema ġudizzjarja morna lura. Fosthom l-idea li ssir avukat biex issir sinjur. Kien hemm ċertu ngħidlek serjetà. Lu ħaġa aħna bħala avukati meta ilħaqna qatt ma kellna l-aspirazzjoni li sa nagħmlu flus minn l-ewwel. Għajdem kien jgħidulna li l-ewwel 6 snin 7 titu ma triċ ma taqla xejn, forsi toħroġ xi ħaġa, it-tieni 7 snin tkun even u wara tibda taqla l-flus u taħdem inqas. Illum il-ġurnata sfortunatament donnu l-idea li ssir sinjur malaj li jkollok il-flus neħħadek l-idea li aħna kif konna aħna l-avukati mhux sa tidħol għall-avukat bħall-avukazzjoni. L-avukat Falzon ħadem f'binjiet differenti tal-qorti. Saħansitra ħadem f'qorti mkisra wara li ntlaqtet mill-bombi tat-tieni gwerra dinija. Niftakar ċertu kmamar kien anke jinżel l-ilma fix-xitwa u taqtir. Però xorna b'qajdem. Meta mbagħad saret perikoluża, morna għal dik li kienet il-Qorti Superjuri. Kien imbagħad fl-1971 li nbniet il-qorti kif nafu għallum. Matul dawn is-snin kollha l-aktar każ interessanti li jiftakar l-avukat Falzon u l-każ ta' Conner. U niftakar każ li baqa' jissemma kien il-famuż każ ta' Conner. Li kien pulizija u kien xeħed lill-mara tiegħu f'golf it-Tafalem u qatilha. U il-rati tagħna kienu deċidew illi il-ġuri u il-sentenza ningħatat mill-Qorti l-Appell kien hemm mistrael. U marret il-Privy Council. Il-Privy Council ġie liberat fuq daqshekk. Għal Dr. Falzon l-avukatura hija vokazzjoni u saħansitra biex jibqa' jipprattika bħala avukat irrifjuta li joħroġ għall-politika u saħansitra rrifjuta li jinħatar imħallef. Il-professjoni dimħatta bħala avokazzjoni. U meta kelli okkażjonijiet illi nażel, nonzi jekk mhux nażel li pereżempju għall-politika avviċinawni kemm il-darba u anke għall-imħallef. Kont l ħaġa jien toġobni ħafna l-avukatura u toġobni l-avukatura l-indipendenza tagħha. Dr. Falzon jagħlaq b'appell lejn l-avukati preżenti u dawk li jitħajru jażlu din il-professjoni. Il-professjoni hija vokazzjoni qabel u kollox ma mhumiex business. Għaliex int hemmhekk qiegħed hemmhekk illi fil-fatt tgħin klijenti illi ħafna drabi jkunu fi gwaj.